L-isqfiet ta' Malta juru n-niket tagħhom għal ġrajiet li seħħew fl-aħħar sigħat fi għal darb'oħra ntilfu 20 ta' ħajjiet fil-baħar ta' madwarna. F'istqarrija firmata mill-Arċisqof ta' Malta Paolo Cremona, l-Isqof ta' Għawdex Mario Grek u l-Isqof Awżiljarju u Vigarju Ġenerali Charles Scicluna, l-isqfiet urew tħassib tagħhom għal fatt li ma jidhirx li jeżisti xi proġett konkret biex traċedji bħal dawn ma jibqgħux isiru. L-isqfiet urew l-apprezzament tagħhom għall-ħidma u l-kuraġġ tal-membri tal-Forzi Armati ta' Malta biex isalvaw daw il-ħajjiet, kif ukoll għall-impenn tal-awtoritajiet ċivili ta' pajjiżna biex jilqgħu għal din l-emerġenza. Fl-isqarrija l-isqfiet iħeġġu l-Maltin u lill-Lawċin kollha biex jitolbu għal dawn il-persuni kollha involuti u joffru l-għajnuna tagħhom lill-organizzazzjoni f'pajjiżna illi għajnu lil dawn il-persuni. L-isqfiet ta' Malta jinformaw isħabhom isqfiet tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea biex iwasslu lill-awtoritajiet ċivili f'pajjiżhom l-urġenza li jimpenjaw irwieħhom politikament għal soluzzjonijiet prattiċi u f'qasir żmien. Dan hekk kif hija r-responsabilità tal-Unjoni Ewropea li flimkien ma' pajjiżi oħra tara li jitwettqu l-prinċipji ta' dinjità umana u solidarjetà b'risq kull bniedem, partikolarment ma' dawk li ħajjithom hija medda bħal fil-każ ta' refuġġjati, temmet tgħid l-istqarrija tal-isqfiet ta' Malta u Għawdex.